L-ewwel qari. Qari mill-ktieb ta' Ġoswe. F'dak iż-żmien il-mulej qal lil Ġoswe: "Illum jien neħħejtilkom minn fuqkom l-għajb tal-Eġittu." U li Iżrael wafqu l-kamp tagħhom f'Gilgal, hemm fil-witat ta' Ġeriko għamlu lejt fil-għaxija tal-14 tax-xahar. U sewwa sew l-għada tal-lejt huma kielu mill-frott tal-art, ħobs għażmu u qamħ inkaljat. Minn dakinhar, wara li kielu mill-frott tal-art, il-manna waqfet. U li Iżrael ma kellhomx aktar manna, imma minn dik is-sena bdew jieklu milli bdiet tagħtihom l-art ta' Kanan. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali. Duqu taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Kull ħin imbierek il-mulej, tifħiru dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu l-fqajrin u jifirħu. Duqu u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. X'għandru l-kobor tal-mulej miegħi? Ħanollu ismu flimkien. Jinfittix til-mulej u weġibni, minn kull biża' tiegħi ħelisni. Duqu u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ħarsu lejh u jiddi bil-ferħ wiċkom u ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu u mid-dwejjaq tiegħu kollha ħelsu. Duqu u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. It-tieni qari. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawl Apostolu lill-Korintin. Ħuti, meta wieħed jingħaqad ma' Kristu isir ħolqien ġdid. Il-qadim għadda u daħal il-ġdid. Kollox ġej minn Alla li ħabbibna miegħu nnifsu permezz ta' Kristu u tagħna il-ministeru ta' din il-ħbiberija tal-bnedmin ma' Alla. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu nnifsu permezz ta' Kristu, bla ma qatt iżomm il-kont ta' dnubietom. U fdalna il-ministeru ta' din il-ħbiberija. Aħna nagħmluha ta' ambaxxaturi ta' Kristu bħalli kieku Alla stess qiegħed isejjaħ permezz tagħna. Nitolbu fuq li nitolbu fġieħ Kristu. Ħallu lil Alla iħabbibkom miegħu. Dak li ma kienx jaf x'inhu dnub, Alla għamlu dnub għalina sabiex aħna nsiru fih ġustizzja ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien il-pubblikan u l-mitinbin kienu jersqu bih ġarhom lejn Ġesu biex jisimgħuh. U kemm il-Farizej u kemm il-kittieba kienu jgengmu u jgħidu: "Nies midimba jilqa' għandu dan u jiekol magħhom." U Ġesu qabad u qalilhom din il-parabbola. Kien hemm raġel li kellu żewġ tuliet. Iż-żgħir qal lill-missieru: "Missier, agħtini s-sem li jmiss lili mill-ġid." U dak qasmilhom il-ġid. Ma kinux għaddew wisq ġranet meta ż-żgħir sar kollox u telaq minn beltu lejn pajjiż imbiegħed. U hemmhekk berbaq ġidu kollu f'ħajja mtajra. Meta ħela kull ma kellu, fuq dak il-pajjiż waqa' ġuħ kbir u beda jħoss ruħu fil-bżonn. U mar daħal ma' wieħed minn dak il-pajjiż li bagħtu fir-raba tiegħu jara l-ħnieżer. Kien jixtieq kieku jimlażaq mqar bil-ħarrub li kienu jieklu l-ħnieżer, imma ħadd ma kien jagħtih. Imbagħad daħal fih innifsu u qal: "Kemm lavranti ma' missieri għandhom ħobs bix-xeba' u jien qiegħed hawn immut bil-ġuħ. Ħanqum u mmur għand missieri u ngħidlu: Missier, dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek, ma jistħoqlix iżjed nissejjaħ ibnek, żommni b'wieħed mill-lavranti tiegħek." Qam u telaq għand missieru.
Iżda kif kien għadu fil-bot, missieru lemħu u tħassru, u bġirja waħda mar inxteħet fuq onqu u biesu. It-tifel qallu, missier, id-nibt kontra s-sema u kontra tijak, ma jistħoqlix iżjed nissejjaħ ibnek. Iżda l-missier qal il-qaddeja tiegħu, isaw, ġibulu l-isbaħ libsa u xiddu ilu, libsulu ċurket f'sebgħu u s-sandli f'riġlejh, ġibu l-oġol li msemmen u waqtluh, ħaniklu u nagħmlu festa, għax dan ibni kien mejjet u reġa' qam, kien mitluf u nstab. U għamlu festa. Mela ibnu l-kbir kien fl-alqa. U għaw riġa lura, kif wasal qrib id-dar, sema daqqu sfin. Sejjaħ wieħed mill-qaddejja u staqsih dak x'kien. Dak qallu hawn ħuk u missierek qatillu l-oġol li msemmen għax reġa' kisbu qawwi u sħiħ. U inkorla u ma rridx jidħol ġewwa, iżda missieru ħareġ jitolbu jidħol. Iżdu qal lill-missieru, ara, ili dawn is-snin kollha naqdik, kemmtek ma ksirtilek qatt, u kieku qatt tajtni gidi lili biex nagħmel ikla u nifraħ ma' ħbiebi. Mbagħad jiġi dan ibnek li belalek ġidek man-nisa żienja u lilu toqtollu l-oġol li msemmen. Qallu missieru, ibni, inti dejjem miegħi u kull ma hu tiegħi huwa tiegħek. Imma kien meħtieġ li nagħmlu festa u nifirħu, għax dan ħuk kien mejjed u reġa' qam. Kien mitluf u nstab. Il-kelma tal-mulej.